Kien Jesper Christensen li ċempel il-kumpanija ta' taxis privati wara li l-akkużati bil-qtil doppju f'Taslima fis-sajf li għadda kienu ħallew il-karozza misruqa f'parkeġġ ħdejn l-Isptar San Luqa. Dan kien ikkonfermat ukoll min-numru tal-mobile li huwa proprjetà tad-Danis. Wara li seħħ id-deliet fi triq loker, Christensen flimkien mal-akkużati Daniel Muka u Viktor Dragomanski riħew l-lejn tal-pjetà. Min hemm daħlu f'ħanut u talbu l-passwords tal-Wi-Fi u wara erħew l-lejn Bastov fl-imsida. L-ispettur Colin Sheldon kien it-tieni xhud fil-kumpilazzjoni li qed issir quddiem il-Maġistrat Joe Mifsud li ma' kumpilazzjoni bdiet it-tnejn fejn Christensen qed jiġi akkużat bil-qtil doppju ta' Christian Pandolfino u Ivor Maciejowski. Wara li spjega kif il-pulizija marru fil-post, ix-xut ta' rakkont dwar x'għamlu l-akkużati wara li allegatament qatlu liż-żewġ tirġiel. Sheldon qal li l-Albaniż Daniel Muka, wieħed mill-akkużati f'dan il-qtil doppju, kien interrogat 3 darbiet fil-kwartieri tal-pulizija u kienu stess li identifika lil Jesper Christensen u anke lil Viktor Dragomanski bħala l-persuni li kienu miegħu fit-18 ta' Awwissu fil-għaxija dakinhar tal-inċident. Christensen qal ix-xut kien irreġistrat f'residenza imma ma setax jinstab. L-uffiċjal tal-pulizija konferma li Dragomanski dejjem tenna li baqa' fil-karozza u mar ħdejn it-tnejn l-oħra aktar tard. Jesper Christensen kien ħarab minn Malta jiem wara l-qtil iżda spiċċa arrestat fi Spanja. Dwar dan għal Sheldon il-pulizija kienet marret tkellem tfajla li kienet tgħix mal-akkużat u din qaltilhom li hu kien telaq minn Malta fit-28 ta' Awwissu fis-6:09 ta' filgħodu fuq titjira ta' Ryanair. Għall-akkużat der l-avukat Stefano Filletti fil-waqt li l-prosekuzzjoni tmexxiet mis-Supretendent James Gregg u l-Ispettur Colin Sheldon. Il-kumpilazzjoni tkompli fid-9 ta' Diċembru.